Nimmaġina li hawn xi 4 dilettanti tal-ġimgħa l-kbira fostkom. Fil-każ, ismi mhux ġdid għalikom. Lili spiss tarawni fil-vara tad-difna tal-mulej. Konna hemm jien u ħabibi Nikodemu narawh jiġbed l-aħħar nifsijiet twal fuq is-salib. Għalkemm it-tnejn konna segwaċi sigreti tiegħu, peress li aħna mill-parti tal-Fariżej u membri tal-Kunsill konna nibżgħu xi ftit nidhru miegħu u hu jippriedka fit-toroq tal-logħdija. Immissa li miet, ħriġna bħala safar mill-bejta fejn konna mistoħbijin. Nikodemu ġab iż-żjud biex nidilku l-ġisem mejjed tiegħu u jien offrejt il-qabar li kelli proprjetà tiegħi mhux wisq il-bogħod mill-għolja tal-Golgota fejn kien ġie msallab. Naturalment, kont xtrajtu għad-difna tiegħi bħal kulludi li jixtieq jindifen qrib il-Belt Qaddisa. Veru li r-raħal ċkejken tiegħi Arimatija ma jifbih ħadd, imma kont gburi li kelli qabar ħdejn il-ħitan tal-Belt ta' Ġerusalemm u tant qrib il-wied ta' Kedron fejn aħna il-Lut nemmnu li Alla għad jiġbor il-ġnus kollha fl-aħħar taż-żmien. U issa kont iżjed gburi li f'dal qabar ġdid fjamant kien ser jindifen l-ewwel it-twajjeb Ġesu. Li mid-dera ma nkellu qabar tiegħu fejn jindifen. Naħseb taqblu miegħi li dan kien il-qabar li ntuża għall-iqsar żmien fl-istorja.